Il-pubblikazzjoni Naqra mal-Kokka hi frott ieħor tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, din id-darba f'kollaborazzjoni mal-kittieba Christine Beyer u Alistair Ketkuti. It-tim tagħna ltaqa' ma' Christine u Alistair sabiex jitgħallem aktar dwar il-kokka u l-kotba. L-idea oriġinali tal-ktieb Naqra mal-Kokka ma kienx essaċ ejja ħaniktbu ktieb għat-tfal. Bħala kollegi jiena u Christine, meta konna qed naħdmu fl-iskola ta' Ħaltarxin flimkien, dejjem ħassejna ħtieġa li nagħmlu xi ħaġa iktar għat-tfal li kellna fil-klassi biex jitgħallmu iktar il-vokabularju li konna qed nużaw fil-klassi u inżewqu iktar dak it-tagħlim li nkunu qegħdin nagħmlu fil-klassi. Għalhekk b'dan l-għan f'moħħna bdejna billi kull ġimgħa nikdbu xi storja qasira jew xi paragrafu qasir dwar it-temi li konna qed nużaw fil-klassi. Naqra ix-xogħol beda tieħla u beda jinġema' u wara ħafna snin mill-kollega tiegħi Christine ġiet l-idea noħorġuh bħala ktieb, nippubblikawh bħala ktieb. Jien inkorreġġajt Christine ukoll peress li dejjem tħobb tpinġi li tagħmel l-illustrazzjonijiet hi ta' dan il-ktieb u b'hekk nibtet din l-idea Naqra mal-Kokka. Meta ġejna biex nagħmlu l-ktieb Naqra mal-Kokka, ridna noħolqu karattru li magħhom jidentifikaw ruhom it-tfal. U għalhekk ħsibna f'annimal, għax nafu kemm it-tfal iħobbu l-annimali. Meta bdejna naħsbu u hekk ġina f'moħħa mill-ewwel il-kokka, għaliex nafu li l-kokka hija annimal salvaġġ u annimal li nassoċjaw ħafna mal-erf. Il-kokka hija annimal għarif. Meta naraw l-istejjer tat-tfal, dejjem qishom l-annimali dejjem jirreferu għall-kokka bħala dik l-arfa. Aħna nafu li l-qari jagħtik l-arfien. Allura xemm aħjar mill-kokka iżżomm ktieb f'idejha biex tgħin lit-tfal jaqraw. Dan il-ktieb huwa mirat għat-tfal li qegħdin fit-tieni sena u t-tielet sena tal-iskola primarja. Huwa jitratta temi differenti li jintaqgħu magħhom fi klassi it-tfal, bħal pereżempju l-annimali tar-razzett, il-karnival, il-miliet, l-annimali selvaġġi. U fih f'dawn it-temi qed ikun hemm stejjer biex inżewqu l-vokabularju tat-tfal kif ukoll poeżiji biex nagħtu aktar idea tat-tfal ta' rima u kif tkun poeżija u biex bekk anki it-tfal ikabru n-namra għall-kotba u għall-kitba Maltija wara kollox. Poeżija Annimali li rajt. Ħriġt il-barra indur dawra, annimali jiena rajt. Xi pjaċiru ġmil ta' mawra ħadthom miegħi kieku stajt. Rajt ċadina kalma tnaqqar ħafna karawett. Il-ġiraffa taħt il-palma tikol weraq minn fuq nett. Kukkudrill kien hemm fi xmara, dembu twil ħalqu miftuħ. Pappagal jinħad gost nara, jiekol frott għax kien bil-ġuħ. Kien hemm żebra kollha strixxi mistoħbija fil-ħaxix u minn fuq il-weraq lixxi kokka ttir mimlija rix. U mill-bot rajt il-gurilla ħdejja jiena bżajt immur, isfar kulur stilla ma saqajja serb idur. Kemm fadalli iktar xnara annimali mill-viċin, xi ħut iżgħar, oħrajn ikbar, iżda rrid ftit aktar ħin.
Kull ma jmur, l-aġġeġġi elettroniċi qed isiru estensjoni kwotidjana tagħna. F'din ir-rokna se nlaqgħukom ma' Omar Seguna, kittieb li ħejja pubblikazzjoni kollha kemm hi fuq l-internet u li għalhekk faċilment nistgħu naċċessawha mill-mobiles u minn għodot elettroniċi oħra. ċrieki huwa kunċett viżiv qabel xejn. L-idea ta' ċrieki, ovvjament, aħna l-kelma ċrieki nużawha meta jkollok grupp ta' nies u x'jekk ikunu qrib xulxin, kultant il-ftehim ikun wieħed forsi mhux mixtieq, anke bejniethom forsi jeskludu lil ħaddieħor għax ta' kemm wieħed u dak huwa l-idea bejn wieħed u ieħor ta' ċrieki. Imur lil mill-politika jew minn kollox, però jiġbor fih fl-qosma tax-xogħol, fl-qosma politiċi, fil-ħajja, f'kollox. L-idea kienet l-ewwel illi kienet kelli l-pubblikazzjoni xejn fiskiet u qed nagħżel xi ħaġa minnha li tkun fuq l-internet. Però ovvjament l-awtur jibqa' jikteb. U bdew ħarġin ħafna poeżiji ġodda, xi wħud anke bdejt insib diversi oqsma fejn anke jiġu pubblikati, bdew anke jidhru u allura ħassejt imbagħad bdejt anke tinbet din l-idea anke tematika. U għamiltu fuq l-internet għax anke stajt anke nesperimenta u anke nimraħ aktar bil-viżwal, anke bil-videos u anke bl-istil li naħseb jikkaratterizza l-poeżija tiegħi. It-temi bażikament tista' tgħid hija waħda, hija tista' tiġborhom f'poeżija waħda li huma ċ-ċrieki ta' ċrieki huma ċrieki fil-fatt hemm waħda mill-poeżiji viżwali li hija hekk. Però imissu diversi temi anke kif intlaqatna forsi waqt dik tal-Covid, l-ambjent tax-xogħol, il-politika interna fil-postijiet tax-xogħol u kollhom kien persuni li jkunu anke marġinati mis-soċjetà imwarbin fosthom anke l-immigranti, eċċetera, hemm aspett ukoll tal-imħabba wkoll. Diversi poeżiji minn dawk sperimentali sa dawk anke li huma ħafna sentimentali. Daqs naħseb 10 snin ilu kont ippubblikajt il-ktieb 24 triq ħadwieli li wkoll kien esperiment għax kien ukoll fil-fatt ktieb li ġie publikat minn innifsi u mhux minn pubblikatur. Ukoll kien esperiment għaliex l-idea kienet ukoll ikun diġitali. Dak iż-żmien mhux permezz tal-internet imma kien hawn il-flash u x'jekk illum m'għadux anke jeżisti, jiena kont anke ntis fuq dwaru imma mbagħad sibt anke għajnuna u kont bdejt dan il-kunċett tal-ktieb. Imma mbagħad xi ħadd qalli għax ma toħorġux ukoll ktieb stampat u kont ħriġt ukoll miegħu ktieb stampat. Naqra poeżija li deret fil-ktieb tan-nieq ieħor, hemm ktieb li kien ħareġ anke biex jagħmel il-ġid minnu, joħroġ il-ġid minnu u allura nħoss li nħu l-okkażjoni biex anke naqra poeżija li deret f'dan il-ktieb. Issa li beda joffroħ il-baħar, nistgħu nimxu fuq ix-xtajta fejn sellimna lil xulxin mill-bogħod. Minn kull naħa ta' dan l-ilma li firidna. Minn din l-omma li jejjietna għal ziffa ħelwa, ġalqet ħlejju l-weraq li kien għoddu nixef. U issa l-qamar beda jitbissimna. L-umorizmu u s-serjetà spiss jiltaqgħu flimkien fil-kitbiet ta' Joe Patch li fost l-oħrajn tagħna it-tielet teorija, Suq Għaxdalam u Papa Ahmed. Joe laqa l-istedina tagħna sabiex ikellimna dwar il-kitba tar-romanzi. Jiena meta kont żgħir kont noħlom u nivvinta. Ommi u missieri jekk kellhom jixtru li rigal kien jixtru ktieb, ġeneralment xi storja jien naf Enid Blyton dak iż-żmien. Bat kod boħrajn ta' avventuri u allura dejjem minn berren u newden. Imbagħad darba minnhom ma tantx kellix nagħmel u kont għaddej minn perjodu daqsxejn jiebes u fettilli nikteb ktieb. Mill-jidher mar tajjeb
U dejjem bdew ġejjin iktar idejat u allura komplejt. L-ewwel nett jekk tibqa' serju, kważi qed tikteb ktieb ta' filosofija. U għalkemm nipprova nwassal xi forma ta' messaġġ ma nkunx irridu daqshekk blatant, daqshekk ovvju fil-kitba. Naħseb ukoll l-umorizmu tiegħi, forsi sforzi s-supervja tiegħi, naħseb li kemm intelligenti u allura kważi nkun qed ngħaddi żmien bil-qarrej mingħajr ma jinduna. L-ewwel romanz kien it-tielet teorija. U dan ktibtu kif għadlek għax kont għaddej minn perjodu daqsxejn jibes f'ħajti u rrid daqsxejn umorizmu. Ktieb li jibbaża ruħu fuq l-esperjenzi tiegħi ta' tabib, li minnhom vvintajt karattri u vvintajt storja dwar tabib li qed ibati ħafna. Wara rrid nibdel daqsxejn il-ġeneru u għamilt storja Suq għax dalam fejn użajt l-esperjenzi tiegħi ta' travel, ta' ġiti barra minn Malta. U qbad storja ta' bniedem li qed imut u jrid jara kif se jgħid lid-dinja u kif se jgħid lilu nnifsu li dak kollu li għandu ser jispiċċa. Imbagħad wasal Papa Ahmed li kien anke nominat għal Premju Ewropew tal-Letteratura fejn għandek Papa Malti li kważi jażluh b'kompromess u jispiċċa irid jibdel il-relazzjonijiet bejn ir-reliġjonijiet, speċjalment it-tliet reliġjonijiet kbar li hawn fid-dinja, reliġjonijiet Abramiċi, li jemmnu fl-istess Alla imma jitqatlu bejniethom qishom kelb u qattus. U rrid jibdel dar relazzjonijiet jidħol f'basla li tista' tgħid tispiċċa ħażin fiha. Meta kont iżgħar kont imbagħbaż daqsxejn fil-poeżija imma m'iniex maqtuħ. Il-poeżija trid trawwem lilek innifsek fiha u qiebsa. Trid intelligenza iktar milli għandi jien. Ktibt ukoll xi drammi għax jiena wkoll kont nirrexta u allura forsi il-palk kien eħfef għalija biex nikteb għalih. Dram minnhom kont daħħaltu għall Premju Francis Bejjer, kien ġie msemmi bħala dram tajjeb, u mbagħad konna tellajnih ukoll fuq il-radju tal-Università dak iż-żmien fejn irrextajnieh għax kif għedna kien ġie nominat. Imma l-iktar li qed nibbaża li nnifsi bħalissa huwa fuq kodba. Proġetti għall-futur qed nikteb diġà għandi ktieb kważi lest u qed nikteb is-sequel ta' Papa Ahmed fejn norbod dawk it-truf li ħallejt merħija f'Papa Ahmed. Suppost dalwaqt inlestih. Il-kunjomijiet ta' niesna huma xhieda ta' poplu mħallat li stana bid-diversità u huma wkoll wirt lingwistiku li jixed il-kumplessitajiet tal-sinna. F'din ir-rokna nitkellmu ma' Dr. Mario Cassar, espert tal-kunjomijiet Maltin, sabiex nifhmu aħjar dan l-aspett ta' ħajjitna. Jien ili nirriċerka l-kunjomijiet Maltin issa kważi 25 sena. Dan kien proċess twil, laborjuż, li kien jinvolvi ħafna riċerka, ikkonsultajt ruxmata ta' kodba, ruxmata ta' enċiklopediji, u anki mort f'ħafna arkivi. Per eżempju, hawnhekk għandi naħseb insemmi lill-familja Law Franco tal-Imsida li ċentilezza kbira kienu jilqawni f'darhom u kont nagħmel ir-riċerka għandhom fl-arkivi tagħhom. Fis-sena 2003 kont ħriġt dan il-ktieb, The Surnames of the Maltese Islands, an Etymological Dictionary li fih tajt it-tifsira u l-oriġini ta' aktar minn 1000 kunjom Malti. Umbagħad komplejt nirriċerka fuq il-kunjomijiet fil-fatt it-teżi tad-dottorat tiegħi għamilt appuntu fuq das suġġett, it-tema kienet Maltese Surnames, the Sicilian and Italian Connections. Irridu nżommu f'moħħna li l-alfabet Malti kif nafuh illum ma ġiex kodifikat qabel
l-1921, ġifiri kważi 100 sen ilu. Qabel dak iż-żmien, ma nafx kemm l-alfabet kien jeżisti. Ma kienx hawn sistema standard ta' kif għandu jinkiteb il-Malti. Allura kulħadd kien jikteb il-Malti skont kif jidillu. Issa, il-kunjomijiet minn fejn issibhom? Issibhom bażikament minn żewġ sorsi prinċipali, mill-atti notarili u mir-reġistri tal-parroċċi, tal-kappellani. Għaliex? Għax għal sekli sħaħ l-uniku żewġ tipi ta' persuni li kienu jiktbu, li kienu jafu jiktbu, kienu n-notara, sawa, u l-qassisin, il-kappellan. Il-qassisin u n-notara ovvjament kienu jiktbu għala Taljana jew għala Siċiljana. Allura l-kunjomijiet meta kienu jiġu biex jiktbu il-kunjomijiet, kienu jiktbuhom bis-sistema Taljana jew bis-sistema Siċiljana. Allura peress li bażmien mbagħad ħadu saħħa legali, baqgħu jinkitbu b'dak il-mod. Mhux lakemm taqbad u tkun filgħodu tgħid jiena ħanibda nikteb kuljum b'mod ieħor, issa dawk ħadu saħħa legali u diffiċli biex tibdilhom, titgħaddi minn proċess legali twil u laborjuż. Min jistudja l-konjomijiet, l-ewwel konklużjoni ovvja li sa joħroġ biha hi li aħna poplu imħallat waħda sew. Għaliex, għax min jistudja l-konjomijiet ħajibda jinduna li għandna konjomijiet li ġejjin mill-irkejjen kollha tal-Mediterran. Ħanqaf tal-Mediterran sewwa. Il-konjomijiet jirriflettu l-istorja tal-pajjiż. Għandna konjomijiet li joħduna sa żmien l-Arab, minsemmi konjomijiet bħal Abdilla, Farrugia, Kassar, kunjomi sewwa, Zammit, Sajt, daw jorbtuna mal-passat qarbi ta' pajjiżna. U bat għandna kunjomijiet li ġew aktar tard fil-Medjuevu u għandna kunjomijiet l-aktar sqallin, għandna wkoll kunjomijiet Katalani pereżempju, ma l-aktar sqallin. Dawn joħduna lura lill-Medjuevu. Hawnhekk għandna kunjomijiet bħal Vella, Falzon, sewwa, Bartolo, Pace, Manġon. Il-kunjomijiet romanzi mbagħad komplew jiżdiedu kif tistgħu tobsu biz-saħħa tal-miġja tal-ordni wara l-1530 għax Malta intlik barranin sewwa li kienu jiġu għaw minn x'jaħdem fil-flotta, fil-kostruzzjoni sewwa u komplejna nżidu ħafna kunjomijiet tarġiel li kienu jiġu se fitxu xogħol nerġa' ngħid jiżżewġu għaw allura kunjomhom kien joqgħu. Kunjomijiet Taljani, Spanjoli, Franċiżi. Sewwa, ġew aktar kunjomijiet bħal Muscato, Bonnici, De Bono, Attard, eċetera, eċetera, sewwa. U mbagħad għandna il-perjodu Ingliż, ġiveru, mill-1800 il-qudiem fejn il-Maltin mbagħad bdew jitħaltu mal-Ingliżi, sewwa. Ma' Ingliżi żżid ukoll l-Skoċċiżi, l-Welsh, l-Irlandiżi sewwa. Bdejna, u f'Malta bdew jitlu daw it-tip ta' kunjomijiet bħal Johnson u Wright u Smith, sewwa, u Mackay u Wright, eċetera, eċetera. Ġifri, il-kunjomijiet huma xhieda tat-taħlit li għadda biż-żwiġijiet, ovvjament, li għadda minnu dan il-poplu. Jekk illum il-ġurnata l-mużika taslilna baġġeġġi f'widnejna jew bi-strumenti elettroniċi, fl-imoddi ommijietna u missirijietna kienu jiddelettaw bażla usa ta' strumenti magħmula bl-idejn. L-etnografu Steve Borch jiddeskrivilna wħud minn dawn l-istrumenti u l-kliem li nużaw għalihom. L-istrumenti tradizzjonali Maltin huma influenzati mill-kultura mediterranja, jiġifieri għandek l-istrumenti ewlenin huma iż-żaq u t-tambur, iż-żavżava, iż-żummara u l-flejguta. Mbagħad għandek naturalment il-kitarra u l-prejem u t-terzini li jintużaw waqt l-għana. Il-tambur issib fil-firxa tiegħu madwar il-Mediterran kollu. Iż-żaq huwa l-iktar strument nistgħu ngħidu li huwa
importanti fis-sens li huwa uniku għal Malta. Iż-żaq Maltija tixbaħ ħafna l-Tsambuna li hija fil-Gżejjer Ċikladi, Gżejjer Griegi, però hija s-saqqafa tagħha, jiġifieri s-saqqafa il-partijiet li min qed jonfoq fil-borża taż-żaq u mbagħad jafas fuq l-irfis biex toħroġ id-dewja taż-żaq, dik hija kollha maħluqa mill-moħħ Malti. Li hemm interessanti huwa li dawn l-istrumenti nistgħu ngħidu li ħafna minnhom kienu jsiru minn materjal li jinstab f'Malta. Kemm jekk huma ġlut, jekk huwa forsi l-qasba li kienet tintuża għal flejguta, allura l-Maltin kienu ħarsu madwarhom u bihom jagħmlu l-istrumenti. Il-nisel tal-istrumenti huwa mħallat, ngħidu aħna jekk inti qed tieħu taż-żaq mela allura il-kliem huwa ġej mis-Semitiku. Jekk inti qed titkellem però dwar il-kitarra, jiena kont ġbart xi 22 sen ilu kont ġbart it-terminoloġija tal-kitarra Maltija mingħand Indri Brunkat il-Pupa u meta inti tara il-kliem li tani tinduna li n-nisel huwa kemm Semitiku kif ukoll mill-Rumanz. Allura f'dak l-istadju ssib taħlita. L-istrumenti Maltin, speċjalment qabel il-motu propju li kien ħareġ mill-Vatikan, kienu jintużaw festi pubbliċi. Festi pubbliċi ħafna drabi marbuta ma' festi tal-Knisja, bħal ngħidu aħna flight fi żmien il-miliet, fi żmien il-Karnival naturalment kienu jkun hemm organizzati wkoll attivitajiet mill-Gvern kolonjali dak iż-żmien. Però ħafna drabi kienu jkunu okkażjonijiet bħal daw jew inkella jkun hemm xi tieġ jew festi ngħidu aħna anki madwar mit-sen ilu, ngħidu aħna pereżempju festi kbar bħal fil-Furjana u fil-Furjana u l-ħula oħra, apparti il-Furjana ilu Subborg, kienu il-banet bħal il-banda ta' Indri jkunu jdoqqu fit-toroq imma mhux it-toroq prinċipali, ma it-toroq tal-ġemp. Għaliex dak ikunu daqqaqa, ma jkunux mużiċisti li tagħlmu f'xi akkademja tal-mużika, imma jkunu tagħlmu bil-widna. Nkunu realistiċi ngħidu li l-istrumenti folk l-użu tagħhom illum iktar hija biex infakru l-bieraħ milli jindaqqu minn daqqaqa li verament idoqquhom għal gosti tagħhom. Illum min idoqqhom ħafna drabi jkunu mużiċisti waqt xi serata li tkun apposta biex inti tisma' din it-tip ta' mużika. Huwa importanti għaliex l-ebda poplu jekk ma jkollux il-legat tal-mużika indiġena tiegħu li tkun dokumentata u ċelebrata, allura jkun tilef element essenzjali minn dak li jagħmlu differenti minn popli oħrajn. U naħseb li importanti li t-tfal u anki żgħażagħ iħarsu lejhom mhux lejn xi ħaġa tal-mużowijiet jew tal-passat, hija xi ħaġa ħajja għaliex jekk jiena nemmen li jekk ikun hemm nies brieda u jaqbduhom jistgħu jibqgħu joħolqu anki daqqiet jew melodiji ġodda bihom li jferħu lilna u nesprimu lilna aħjar bħala poplu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.